Nispera li inti tajba jew tajjeb l-ewwel nett u nawguralek festi mill-aqwa. Wara li għamilna Black Friday kien verament suċċess fejn ħafna minn nies ħadu ħafna mid-deals li kellna. Għal Christmas u għal New Year ħanamlu xi ħaġa ġdida u differenti. Mela, min jixtieq jista' jibda minn issa stess fuq programm ta' 3 ġimgħat konsekuttivi illi fihom ħajjiġi meta jrid u fiex kien irid. Dak li aħna nsejħulu il-Platinum Unlimited Program. Li dan diġà huwa discounted għal €99, però għal żmien il-miliet kif għamilna fi Black Friday erġajna naqqasnieh 50% oħra għal sempliċement €49 ta' 3 ġimgħat konsekuttivi ta' group sessions taħt gwida ta' coaches Maltin, pjanta ikel personali taħt gwida ta' nutritionist kwalifikata u apparti minn hekk tista' tiġi il-ħinijiet kollha illi jkollna available għal 3 ġimgħat konsekuttivi għal 21 days konsekuttivi. Imbagħad, għandna min li qalilna isma' jiena nista' niġi biss ċertu ħinijiet tal-ġurnata u għal dawn in-nies għamilna l-istess programm ta' 3 ġimgħat konsekuttivi. Fejn fihom jistgħu jiġu daqqa fis-6, daqqa fis-7, daqqa fit-3 pereżempju, dik li se jaħdilha limited schedule. Fejn dak li jkun ħajjiġ dawn il-ħinijiet partikolari u allura għax hemm ftit hemm selezzjoni ta' sessions dan għamilnieh għal redikolaġni ta' €23. 3 ġimgħat konsekuttivi għal sempliċement €23 dan il-limited program. Issa, morna pass oltre għax nħobbu nagħtu naqra rigali tal-miliet. Min irid u min jista' tajjeb, min beħsiebu speċjalment jibda bis-serjetà f'Jannar għal Diċembru għandna bonus ikbar milli semmejna. Żewġ bonuses propjament. Ħanibda bl-ewwel wieħed. L-ewwel bonus ħajkun illi inti tista' tapplika llum għal dan il-programm ta' 21 days għal €49 biss li fihom ħadd tiġi meta trid u kemm trid l-Unlimited Platinum Program. Però f'Diċembru b'xejn ħadd tiġi għal għażla ta' sessions illi għandna daqqa fit-3 daqqa fis-6, daqqa fis-7, mela għandna xi sessions l-emmulaw li daw f'Diċembru tista' tiġihom b'xejn jekk inti sempliċement tirreġistra illum biex tibda f'Jannar għal daw it-3 ġimgħat li qed insemmu ta' Unlimited Program illi jistgħu jintużaw bejn it-2 ta' Jannar u l-21 ta' Jannar. Tajjeb 3 ġimgħat infila li jibdew mill-bidu ta' Jannar. Ma dak bonus 1 Diċembru daw il-ħinijiet li semmejna 3 6 u 7 b'xejn għal min japplika llum biex jibda f'Jannar. Bonus 2, da jgħidulu The Little Black Dress Project, jew fil-każ tagħna l-irġiel The Smaller Suit Project. Għal min minna, issa li qed joqrob il-milied, jixtieq illi għandu xi ġrek biex taqqa fil sew. Xi tfajla x'mara li forsi l-libsa qed tiġi sikkata, whatever. Dan huwa programm li ħatamlu mid-dar ta' kif inti ħatimxi step by step f'dawn il-ġranet il-ġimgħat li baqa' biex tejjeb iċ-ċans biex timprovja ċansijiet tiegħek illi jitlulek dawk il-ħwejjeġ u għaliex le dan jista' jkun ukoll il-bidu ta' ħafna progress li tagħmel aktar il quddiem. Dan huwa wkoll taħt gwida ta' nutritionist illi ħadd kollok riċetti, smoothies, snacks, kodba u artikli dwar goal setting, mindset, hemm ħafna affarijiet li biex niftakar kollox li fih għax fih ħafna affarijiet. Bonus, għal min japplika llum għal daw 21 days għal €49 illi jista' jibdihom fl-immedjat ħanfakrek jew tibdihom f'Jannar 3 ġimgħat konsekuttivi. Għandek iktar dettalji fuq jew taħt ta' fejn qed tara dan il-video, però fejn teħel fejn għandek xi mistoqsijiet ħatkellimna fuq 99003909 jew inkella ħatibatilna email fuq info@newbetterlife.com. L-informazzjoni kollha għandek issibha wkoll fuq www.newbetterlife.com/Christmas or New Year. Għax daw għamillihom għal Christmas u jew għal New Year kif semmejna. Mela www.newbetterlife.com/Christmas or New Year. U fiex nistgħu ngħidkom kmandawna ħassoltu dawn ma' first come first malli jittieħdu nagħlquhom u għal daqstant jekk vera bis-serjetà tixtieq illi tispiċċa s-sena bil-kbir u jew tibda s-sena ġdida bil-kbir waqt li ħadd ieħor forsi jtella ħafna xaħam
u wejn żejjed illi mbagħad iħossu aktar diffiċli biex jaħraqhom, inti għandek din l-opportunità li qed tara dan il-video li tieħu l-azzjoni issa biex tgawdihom jew minn issa stess jew inkella fl-ewwel 3 ġimgħat ta' Jannar. Jiena Mattejus Grasso, niltaqgħu.